fistqarrija me bawta mill kommissjoni elettorali intqall il proċess fejn qed ikunu verifikati id dikjarazzjonijiet prezentati għal referendum dwar il-kaċċa fir rebbija jinsab fi stadju avvanzat. Ekki kif il proċess jitlesta, id dikjarazzjonijiet fl mkimma nota maħruġa mill kommissjoni elettorali jiġu moddija l orti kostituzzjonali skont il liġi fi izmin stipulat. Dan il proċess beda minħabba l koalizzjoni kontra l-kaċċa fil-rebbija ġabret kważi 40.000 firma l-ammont ta' firem mitluba biex jisir referendum u għata 35,000, e kif dan il-numru jirrappreżenta l-firem il ta' 10% tal-elettorat Malti. Il-firem kienu prezentati l-Kommissjoni Elettorali f-Marzu li għadda. Intant, il-Federazzjoni Kacċaturi Nassaba Konservazzjonisti għalet li ġabret izjet min mittel firma f-fetizzjoni bit li kunim waqaf il-referendum kontra l-kacċa. Dawk li firmaw din il-petizzjoni irridu er li tinbidel il-liġi biex ma jkunx hemm referenda dwar kwistjonijiet ta' minoranzi. Il-petizzjoni kienet ippreżentata l segretarju Parlamentari tal-Ippjanar u s-simplifikazzjoni ta' proċessi amministrattivi Michael Falzon fit-tnejn ta' Ġunju. Wara Falzon ressaqa' fil-Parlament.